Id-deputat nazzjonalista u l-kellim ta' Bernard Grech għall-ekonomija Krist De Bono għalet li l-banek lokali qed jikrollaw. Dan għalitu waqt il-programm ekstra tal-ġurnalist b'esperjenza Saviour Balzan fuq l-istazzjon nazzjonali. Il-banek qed jikrollaw. Din id-dikjerazzjoni ta' Krist De Bono ġiet finqas minn ġimgħa wara li l-bank lokali il-Bank of Valletta ħabbar li matul it-tielet kwarta din is-sena irreġistra profitt qabel it-taxxa ta' aktar minn 20 miljun euro. Din kienet żieda ta' kważi 6 miljun euro meta mqabbel ma l-istess perjodu is-sena li għaddiet. Saħansitra il-kap żgottiv tal-BOV, Rick Hankin, għal kif dawn iċ-ċifri juru li kull ma jmur il-proċess tal-kupru li għaddej minnu pajjiżna huwa pożittiv. Ma' Hankin tkellem ukoll bl-istess sentiment iċ-ċermen tal-BOV Gordon Cordina. Intant il-Kummissjoni Ewropea innutat ukoll li Malta kellha depożiti rekord fil-banek waqt pandemija. Fil-fatt sal-aħħar ta' Settembru li għadda id-depożiti tal-familji Maltin u Awċin fost oħrajn qabżu il-15 il-biljun euro.